Grupp ta' Maltin kmieni s-sibt filgħodu bdew bitriqthom lejn l-Etjopja sabiex jiftħu l-iskola msemmija għal Rebecca Zammitlupi, Karl Paċ u Jonathan Ketkuti. F'post fuq il-medja soċjali, Darren Zammitlupi, missier Rebecca, kiteb li din hija xi ħaġa li tinħass surreali fejn irringrazzja lil dawk kollha li taw l-għajnuna tagħhom sabiex din tkun possibbli. Barra minn hekk huwa sostna li grazzi għal dan il-proġett, il-memorja ta' bintu mhux se tintesa' qatt. F'dan il-proġett se tkun inawgurata skola primarja u sekondarja kif ukoll faċilità rikreattiva fl-Etjopja sabiex it-tfal li jinsabu hemmhekk ikunu jistgħu jibbenefikaw mill-edukazzjoni, xi ħaġa li hija ta' privileġġ kbir għalihom. Dan il-proġett huwa mmexxi mis-Sigma Foundation filwaqt li l-flus biex inbniet l-iskola inġabru mill-Kamino. Rebecca Zammitlupi tilfet il-battalja mal-kanċer f'Jannar tal-2021 propju ftit aktar minn sentejn ilu fl-età ta' 15-il sena. Hija kellha ħafna l-qalba il-fotografija. Jonathan Ketkuti tilef il-battalja kontra l-marda li kellu ftit aktar minn sena u nofs ilu fl-età ta' 41 sena u kien magħruf għall-karriera li kellu fil-volleyball, sport li kien verament għall-qalbu. Jonathan kien miżżewweġ u kellu tifel. Karl Paċ tilef ħajtu wara li qatta xahrejn fil-kura intensiva hekk kif id-dajsa li kien fuqha inħakmet minn nirien u għamiet kważi 3 snin ilu fl-età ta' 34 sena. Dawn it-3 persuni se jibqgħu infakra għad-determinazzjoni li kellhom sabiex jippruvaw jelbu l-isfidi li affaċċjaw u ma kienu jgħixu kull ġurnata daqs li kieku kienet l-aħħar ġurnata għalihom.